emozzjoni ma li ċkien moviment kulħadd jieqaf attent fl-arja jinħass peace jifni l-kull adult li hope tant li ċkejkni jibżallim sikni karban għajdilkom tinsewx lil dawn l-umliet tuhom ċans jikbru fl-għoża u f'sit dawn le ma jaħtux biċċuċċati tintilfux għalkemm ta' parsi ma tafux tinqerda nibkilkom tkomplux dawn le ma jaħtux jgħixu hekk żgur li ma slux tafju nitlobkom terdux lil tal-familji tifirtux ħalluhom igawdu il-ġmiel ta' tfulija il-bot bil-lob tal-baħr bissejjer bis-sallar karban għajdilkom tinsewx lil dawn l-umliet tuhom ċans jikbru fl-għoża u f'sit dawn le ma jaħtux biċċuċċati tintilfux għalkemm ta' parsi ma tafux til-qerda nibkilkom tkomplux dawn le ma jaħtux jgħixu hekk żgur li ma slux tafju nitlobkom terdux lil tal-familji tifirtux Melati tiegħi melati ta' tfajla nitlobek birħalli li tfal jiġbor mill-għolieq u fl-aħħar kulħadd jgħix ħieni bla kundanni u bla pini dawn le ma jaħtux biċċuċċati tintilfux għalkemm ta' parsi ma tafux til-qerda nibkilkom tkomplux dawn le ma jaħtux jgħixu hekk żgur li ma slux tafju nitlobkom terdux lil tal-familji tifirtux ma jaħtux Proset tassew hemmhekk lil Gail Attard. Gail nistiednek tpoġġi bil-qeda hawnhekk ħdejja. Gail hija waħda mill-kantanti. Proset kemm nieħu gost jiena nisma' dan il-vuċi kemm għandna talent kbir hawn Malta b'mod partikolari fejn tidħol il-mużika u fejn jidħlu il-kantanti żgħażagħ tagħna. Mela, Gail kienet l-ewwel kanzunetta li aħna smajna mill-kanzunetta Indipendenza. Dan huwa il-kategorija ta' talent ġdid kif għadt anki fil-bidu tal-programm. F'din il-kategorija ser jidħlu 10 kanzunetti u minnhom sejrin jintażlu 3 kanzunetti. U hemm anki il-televoting marbut ma' dawn ma' din il-konkors. U għal min huwa interessat illi u jixtieq ikompli jivvota wkoll lil Gail għal din il-kanzunetta li jisimha Ma Jaħtux. Ma Jaħtux, il-numru ta' televoting huwa 5230-2090. Pero issa permettuli nitkellem daqsxejn ma' Gail. Gail,
L-ewwel net, bravissima, ġifieri vera għandek vuċi sabiħa, għandek kanzunetta sabiħa wkoll, x'wasslek hekk kemm ilek tkanta l-ewwel net? Ili nkanta minn mindu kont tifla żgħira, imma Għadek żgħira. Għax inkella morru nintramdu aħna. Le, ma issa ili ħanalaq 6 snin f'Ottubru nkanta quddiem in-nies u mmur lezzjonijiet tal-kant. Tipparteċipa wkoll. U issa se tidħol ukoll fil-konkurs tal-indipendenza. Fil-konkurs tal-indipendenza. Nafu li dal-waqt waslet magħna dejjem meta navviċinaw Settembru dejjem ikonna din hija xi ħaġa li issa drajna matul ix-xahar ta' Settembru. Però din hija kategorija talent ġdid, ġifieri fl-istess ħin għalkemm ilek tipparteċipa f'konkorsi differenti, però tħalt anki fis-sezzjoni ta' talent ġdid. Ta' min hija l-kanzunetta? Il-kanzunetta lirika ta' Emil Kalleja Baileys u mużika ta' Xen Vella. U l-ewwel darba li kellimt il-Emil ħabba l-lirika għatlu Emil nixtieq nagħmel xi ħaġa li jista' tirrepreżenta l-innoċenza ta' tfal. F'daw l-affarijiet aħna nafu li ġo pajjiżi jinqalgħu l-ġlied u anke gwerer kontra pajjiżi oħra. U kultant jisna ninsew li tfal l-iktar li jibatu f'daw l-affarijiet. Mhux għax il-kbar la. Twassal messaġġ. Eżatt, jisu awareness, jiena nħobbhom ħafna daw l-affarijiet. Anka id-diski ta' qabel bħal aħseb ftit awareness fuq il-motorbikes, daw li jsiru aċċidenti bil-motur. U kantajt ukoll diska ta' kantanta Maltija brava ħafna jisimha dejjem li hija awareness fuq bullying. Aċċenn kbir ġifieri inti tagħti lill-lirika biex imbagħad nimmaġina li fl-interpretazzjoni tiegħek imbagħad tkun iktar tista' toħroġha minn qalbek. Għax dik imbagħad dik li tagħmel distinzjoni bejn li tkanta mod u tkanta mod ieħor. Għax meta tkun ħieġa minn qalbek nimmaġina li l-interpretazzjoni inti tħossok amalgamata ħaġa waħda fiha. Ekku. U jiena nħobb ukoll, pereżempju, jien iktar nespressjona ruħi fil-ballads għax iktar noħroġhom il-ġeneru tiegħek. Eżatt, dak il-ġeneru tiegħi. Kollox inkanta ta' ġifieri, imma l-iktar li nħoss li joħorġu li mill-qalb huma l-ballads. Kemm għandek żmien, Gej? 16. Għadek żgħira ħafna. Għadek żgħira mela għadek kemm kellek jew low levels, immaġina. Allura tipprova tibbilanċja wkoll l-istudji tiegħek ukoll mal-kant. Però nawguralek anki mill-ftit li kellimtek, anki il-mod ta' kif qiegħda tapproachja wkoll dan it-talent tiegħek huwa sabiħ ħafna, jella tkompli tużah biex permezz tal-kanzunetti tiegħek tkompli wkoll twassal messaġġi lin-nies. U nawgurawlek suċċess ukoll f'dan il-konkurs. Thank you. Grazzi ħafna hemmhekk Gail Attard bil-kanzunetta Ma Jaħtfux ħammur fuq